130 uffiċjal tal-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi ingħalqu wara l-kanċell tal-ħabs u se jgħixu mal-priġunieri għall-ġimgħa. Fis-6 ta' filgħodu sbaħna quddiem il-ħabs, hemmhekk sibna l-uffiċjali lesti bil-bagalja magħhom għall-ġimgħa xogħol. Bħala mezz ta' prekawzjoni u biex jiġi evitat li l-koronavirus jidħol fil-ħabs, it-tmexxija tal-ħabs qasmet lill-gwardjani f'żewġ xiftijiet, b'xift minnhom beda bil-ħidma tiegħu l-4 kmieni filgħodu. Qabel daħlu fil-bini tal-ħabs itteħditilhom it-temperatura ta' ġisimhom u anki tnatfu żraben. Tkellimna mal-Logotenent Marija Vassallo u l-Logotenent Carmelo Bonnici, tnejn mill-uffiċjali li telqu lil familthom f'dan iż-żmien diffiċli għal qadi ta' dmirijietom. Hija jibsa u għax ħallejna l-familja warajna. Għandi l-mama jiena naqra kbira wkoll. Imma il-pajjiż għandu bżonna. Isma' aħna ġejna hawnhekk ninqaflu biex nissalvagwardjaw ukoll il-inmates. Intom mhux diffiċli daqshekk li tinqaflu ma' dawk l-eżistawkom fil-kumditajiet ta' darkom. Dawk l-appell tagħna, ħalli dil-imxija naraw kif nagħmlu niġġildula at all cost. Ingħalqu fil-ħabs ukoll ħaddiema li jagħmlu xogħol klerikali u professjonisti bħal tobba, infermiera u psikologi. Fil-ħabs se jitħallew jitlu biss dawk li jipprovdu l-ikel u l-mediċina. Randolph Spiteri, kap tal-amministrazzjoni u l-operat fil-ħabs, spjega kif se tkun il-ħajja fil-ħabs għal dawn il-ħaddiema. Il-preparamenti kif diġà kont qed ngħidlek jikkonsistu fix-xiri ta' ikel għall-uffiċjali kif ukoll anke għall-priġunieri li dak hemm il-caterer apposta li jieħu ħsieb u fejn jorqdu. Inti inutli ġġib dan in-nies kollha hawnhekk u ma jkollokx fejn traqqadhom. Allura saru dawk il-preparamenti u investejna wkoll il-flus biex dawn ikunu komdi mhux eżattament bħal kumdità tad-dar għax se jkunu anke l-bot mill-leżiż tagħhom. Id-direttur tal-ħabs, il-Kurunell Alexander Dalli, saħaq fuq il-ħarsin tas-saħħa ta' 800 priġunier. Issa huwa l-waqt illi aħna ninqasmu fi żewġ gruppi u nidħlu nagħtu servizz ġimgħa b'ġimgħa u bekk inkunu nistgħu nagħmlu dik li f'kull operazzjoni tissejjaħ is-sustainability. Naturalment għandi nofs in-nies li daħlu għax-xogħol illum ħajoħorġu ġimgħa d-dieħla u għandi nofs in-nies qegħdin id-dar jistrieħu għandhom l-ordni biex kemm jista' jkun ma joħorġux mid-dar. Saħaq li anki hu bħala direttur tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin jeħtieġ li jkun mal-gwardjani. Mela jiena għandi xi ħaġa speċjali aktar mill-ħaddiema tiegħi. Iva, jiena hawnhekk ħankun mill-bidu sal-aħħar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.